Festa Pubblika Savin ħadu l-opportunità biex jiġbdu ammontanis lejn ir-raħal tagħhom. Dan anke jekk matul is-sena dan ir-raħal huwa pjuttost kwiet ħafna. Għalhekk ġiet organizzata l-attività qamar il-għasel e kif dan ir-raħal u magħruf fat-trobbija tan-naħal u l-produzzjoni tal-għasel. Fost il-barkaruni armati għal din l-attività ltqajna ma' Arnold Grech, espert anzjan f'dan il-qasam li spjegana kif l-għasel ta' Malta għandu l-benna tax-xemx u n-nuqqas tal-ilma li kienet evidenti fl-aħħar xhur. Issa, disgrazzjatament, n-nuqqas tal-ilma nħassuh bħalissa dal-aħħar erba' snin. Illi per eżempju dis-sena, jekk kien titħares, peress li s-sena tan-naħal tibda fl-ewwel ta' Settembru, mbagħad jiġi għan-naru jagħmilek sajf, mbagħad jerġa' jaqleb il-ksieħ għall-mamel dis-sena, dik sfratta l-irġejjen kollha min-numru ta' bajt li tkun qed tbit. Iżda fatturi ieħor li affettwa l-produzzjoni tal-għasel kienet innuqqas ta' silla miżruha fl-aħħar snin. U nixtieq li nara xi ħadd jipponta biex jgħin il-bdiewa biex jiżraw iktar silla. Għax naħal irid jiekol. Ma jistax int ikollok staġun miksur mingħajr ikel u naħal jibqa' ħaj. Allura inti trid iżżomm ta' xi r-ritmu għaddej. Min barra li kellu l-ħelu mamul mill-għasel bħal qaq tal-għasel spikkaw ukoll il-barkaruni biex xema tal-għasel li dwar dan tkellimna ma' Roberta Zoppardi li produġi din ix-xema. Hija xema pura tintuża ħafna kija l-knejjeż blanduni. Tagħmel differenza ħafna mill-xema li ngħid komuni li siba tal-ħwienet u kif taqbad tgħid, mhix ma ssibix daqshekk mhix daqshekk komuni għand min irabbi n-naħal biċċa kbira issiba din. Dina n-naħal juża biex jistiġilla l-għasel biha. F'din il-festa ta' għasel ma setax jonqos ukoll l-għasel bnin u pur tan-naħal mibjuħ fil-fliexken u kif ukoll qatta prodotti magħmula minnu.